Rapport fil-ġurnal Inglis The Sun jiżvela b'mod esklusiv ir-riżultat tal-awtopsja fuq il-katavru ta' Michael Jackson. Jidher li l-artist kien jiżen madwar 50 kg fl-istun kun stabu aktar pilloli milli ikel kien kważi bla xar, wiċċu miksi b'marki kawza tal-kirurġija kosmetika. Bosta kustilli kienu miksura minħabba tentativi li saru biex jaħadmulu qalbu u nnifs instabu kol erba postiet rib minn fejn nata t-titqiba tal-adrenalina. Kellu t fir-kubtejħ li ma stabiċ spiegazzjoni għal-jom. U kienem numru ta' fil-ġilda kawza ta' waqa li kellu reċentament. Ri ir rizultati tal-autopsja jidru li xejn ma jirriflettu l-istampa li, li kienet ta qabel miet il-kantant. Ironikament mill-autopsja jirriżultaw kol li l-kantant kienet jirpilja sew mill-operazzjoni li saritlu biex jitneħħa l-kanċer li kellu tal-ġilda. Il-familja ta' Jackson jider li għetħija l kawza multimiljonarja kontra l ispeċjalista tal-kardiologija Dr. Conrad Mari. L-organizzaturi tal-kunċerti ta' Jackson fl AEG Live qabdu l-Dr. Mari 11 il-jum biss qabel mid-Jackson biex b-saħtu. Osservatorju ma l li zbali li wettaq Dr. Mari fl aħħar ħiniet qabel meġ Jackson. Jider li kien u li tal aħħar iba demerol biex jitaffi l-uġiħ li kienet jisofri l-kantant. Et jifotxja u kol mistoqsijiet serji l-għala ħalla l-artist fuq is sodda fl-oppoġiħ fl-art biex jiprofa jħaddem għalb Jackson u jirġa' l n nifs. Uwa maħsupu ukoll li saret ħafna ħsara bil-maskri tal ossiġnu u tubi li d-daħlu għat ir resuscitazzjoni ta' qalb l-artist. Jider li l-ekkim sejjaħ koktejl medicinali ma nataġ bis li l-Michael Jackson minn Dr. Marie izda' pazzienti uħra li nataw preskrizzjoni simili.